Michael Bartolo, bidwi mill-Mellieħa. Kienet jaħdem b'mod normali meta sab żewġ bombi tat-tieni gwerra dinjija fi Spiera. Da għalna daqsxejn trabil fil-pajp tal-ilma u tħallna jiena u sieħbi għaw nirranġaw il-pajp u rajtom. Jien kont l-ewwel darba li rajtom imma kont naf bihom għax ħadd ieħor rahom qabli. Kien hawnhekk li ddeċida li jirrapporta. Fil-fatt it-tnejn filgħodu membri tal-Forzi Armati ta' Malta marru fuq il-post biex jinvestigaw l-għamla tal-bombi u jevalwaw il-livell ta' periklu tagħhom. B'hekk seta' tittieħed deċiżjoni dwar kif ikun l-aħjar mod biex jitneħħew. Meta morna fuq il-post stajna nosservaw li l-membri tal-Forzi Armati ta' Malta kienu qegħdin jaħdmu taħt sigurtà stretta u l-ħidma ħadet madwar 8 sigħat. Skont tarif ta' min joqgħod fuqu għalkemm mhux uffiċjali, il-materjal instab inqered biex ma jkunx ta' periklu għall-pubbliku u anke jekk f'dawn is-snin kollha ma nqala xejn, Michael Bartolo qal li aħjar ikun hemm serħan il-moħħ. Qegħdin mhumiex aċċessibbli għall-pubbliku, però ma jkollokx tridhom xejn u jaħat l-inizjattiva u rrapportajthom biex jiġi naħħu.